Flimkien nofru tama ġdida, nagħtu nifs ġdid lil Malta u lil Għawdex. Ħbib tiegħi, jekk intom żgħażagħ, ħaddiema, negozji, anzjani, Maltin u Għawċin ta' rilda tajba, dan hu l-mument tiegħek biex tagħti direzzjoni ġdida lil pajjiżna, biex flimkien nagħtu nifs ġdid lil pajjiżna. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'attività fraħal ġdid fejn spjega li l-poplu kollu għandu għażla importanti qudiemu li tista' tbiddel il-futur tal-pajjiż. Jew nibqgħu bil-politika antika, jew nibdew politika ġdida, politika li tagħti nifs ġdid lil Malta u lil Għawdex. Tħallux il-ħadd ieħor jiddeċiedi għalikom, kunu intom il-protagonisti tal-futur ta' pajjiżna. Kunu intom il-persuni li tiddeterminaw il-futur ta' pajjiżna. Alex Burġ spjega li l-Partit Nazzjonalista se jindirizza l-isfida tal-popolazzjoni li skont Clyde Caruana fi żmien 14-il sena taf titla' sa 800,000 persuna. Fraħal ġdid huwa għamel referenza għal numru ta' prioritajiet li waslu għal tkabbir ekonomiku sostenibbli. L-ewwel priorità hi li tonqos drastikament il-burokrazija. Dan permezz ta' żewġ one-stop shops, wieħed għal Maltin u l-Ewropej u l-ieħor għall-employers u għat-third country nationals. Dan flimkien ma' awtorità nazzjonali responsabbli mill-livelli tal-popolazzjoni li se tfassal 3 strateġiji ewlenin. Il-Labour Market Research Study, il-Malta Population Levels Plan u il-National Capacity Plan. Huwa b'dan il-mod il-Partit Nazzjonalista se jdawwar l-isfidi f'opportunitajiet. Ħadd ieħor qal li maħniex preparati. Kuljum noħorġu l-viżjoni tagħna fuq diversi oqsma li hawn f'pajjiżna. Sfidi il-ħadd ieħor jibża jindirizzhom, però aħna mhux ħanibżgħu nindirizzawhom, anzi konna preparati li nagħmluhom opportunità li nibnu viżjoni fuqhom u li nuru li determinati li nimplementaw dil-viżjoni. Intant waqt din l-attività, il-kandidata Bernice Bonello spjegat li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma studjati u qegħdin hemm biex jgħinu lill-poplu Malti u Għawċin. Dan kien Borġ ma jittenna li l-Partit Nazzjonalista bħal dejjem qed jerġa' joffri tama, futur u viżjoni sabiħa li tagħti kwalità tal-ħajja aħjar. Stefan Caruana stqar li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista ma jinsew lil ħadd u għamel referenza għas-settur edukattiv u anka dak kulturali. Michael Piccinino fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu żmien joffri soluzzjonijiet konkreti għal problemi tal-poplu u mhux issa li faqqat elezzjoni. Dan fil-waqt li Markent Sammut tenna li l-Partit Nazzjonalista tjuri kif inhu lest biex imexxi l-pajjiż għax għandu ambizzjonijiet kbar għall-poplu kollu.